Raġel ta' 38 sena nstab ħatili waqt li kien qed jiskonta sentenza ta' priġunerija fl-2006 għeddet u ħebba l-surġent u kuntistabli tal-Pulizija. Is-surġent u l-kuntistabli kienu marru biex jeskortaw lejn il-kwartieri ġenerali tal-Pulizija għaliex ta' ikellmu s-supretendent. Iżda r-raġel dak iż-żmien priġunier kien irrifjuta li jmur magħhom. Kien f'dak il-ħin li għeddet u ħebba lihom. Fil-qorti raġel ċaħat li kien aggredixxa lil kuntistabli u qal li kien irrifjuta li jmur ma' dan il-kuntistabli u mas-surġent għaliex fil-passat kellu inċident fejn kien issawwat minn kuntistabli. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti kkunsidrat rapport imħejji minn uffiċjal tal-probation li fih kien jingħad li trobbija ħarxa u xi drabi vjolenti tal-imputat min-naħa ta' missieru li kien supretendent mal-SAG kellha effett fuqu u aktarx li waslet ar-rabja tiegħu lejn il-pulizija. Ingħad ukoll li minn dak iż-żmien l-hawn ir-raġel li riforma ruħu beda jindirizza l-problemi tiegħu fosthom dwar id-droga, familja u stil ta' ħajja. Minn barra pjena ta' 9 xhur ħabs il-qorti ordnat lir-raġel biex għal sena ma jirsaqx lejn il-kuntistabli jew lejn il-familja tiegħu. Priġunier ta' 32 sena xed fil-qorti dwar kif jiftakar li missieru kien isawwat lill-ommu. Ir-raġel tagħha ta' 55 sena mill-Kalkara kien akkużat li weġġa serjament lil martu meta f'Marzu li għadda ikkawżala ġrieħi permanenti li għeddida b'pajp tal-ħadid u li kien riċediv. L-omm iżda aktar tard qalet li qed taħfer lil żewġa tal-aħħar każ ta' swat li ma' każ allegatament seħħ f'Marzu li għadda. Fil-qorti binhom li qed jiskonta sentenza ħabs qal li darba snin ilu biex jipproteġi lill-ommu mill-iswat ta' missieru kien ipprova jaqbes għaliha u missieru taħ daqqa ta' sikkina f'siequ waqt li kien qed jipprova jtiegħha lill-ommu. Il-mara ma rriditx tixhed fil-qorti u qalet li ħafret lir-raġel tagħha.